L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Skont l-aħħar statistika mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, fi frar li għadda il-kejl tal-indiċi tal-prezzijiet bl-imnut niżel għal 2.3%, dan hu tnaqqis ta' kważi punt perċentwali meta mqabbel ma' xahar qabel, jiġifieri f'Jannar. Stqarrija mill-Ministeru għall-Ekonomija sostniet kif din l-istatistika tikkonferma kemm kienet neċessarja u kemm diġà ħalliet effett sostanzjali il-miżura li ddaħlet mill-Gvern mill-bidu tal-istess xahar imsejħa Stabilta. Din l-inizjattiva tinkludi fija aktar minn 400 prodott bi prezz stabbli fi 15 il-kategorija tal-ikel wara ftehim bejn il-gvern mal-importaturi u ma tal-ħwienet intqal kif id-differenza bejn Jannar u frar kienet akbar mid-differenza bejn il-5 xhur ta' qabel madudin flimkien. Il-Ministeru għall-Ekonomija nnota wkoll kif bejn Jannar u frar l-inflazzjoni fir-rigward tal-prezz tal-ikel naqset b'1.2%. B'dan u indikazzjoni ċara kemm l-inizjattiva Stabilta kienet strumentali f'dan it-tnaqqis. Ġie spjegat kif minn Settembru waqt l-inflazzjoni fl-Ewropa bdiet nieżla f'pajjiżna ma naqsitx u saħansitra komplet tiżdied, bekk il-Gvern permezz tal-Ministeru tal-Ekonomija beda eżerċizzju biex jiġu identifikati dawk il-prodotti li l-prezz tagħhom beda jvarja b'dan wassal għat-tielet patt soċjali fi ftit snin. Intqal ukoll kif minn dejta miġbura mill-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea fost l-aktar prodotti tal-ikel li raw tnaqqis fl-inflazzjoni kien hemm evidenti diversi prodotti f'din l-inizjattiva fosthom il-kafè, il-marġerina, it-ton taż-żejt u l-ħaxix iffriżat. Il-Ministeru nnota wkoll kif din l-inizjattiva ħallit impatt anke fuq prodotti oħrajn tal-ikel li mhumiex fl-inizjattiva. Intqal kif l-Aġenzija ta' Kreditu Fitch Ratings qalet li din l-inizjattiva waslet għal kompetizzjoni bejn prodotti tal-ikel oħrajn u għalhekk mistennija tkompli twassal għal aktar roħs fil-prezzijiet. Din l-istqarrija temmet tgħid li bħala gvern jibqa' kommess biex jgħin lill-familji itaffu mill-piż tal-inflazzjoni tal-aħħar snin minħabba l-isfidi internazzjonali bla preċedent hawnhekk fost oħrajn issemma s-sussidju fil-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels.